il-qabar u der lill-apostli batom jagħtu din l-aħbar lil-mulej tal-ħajja rebaħ il-mewt tiegħu żamm il-kelma li kien qal b'din ir-rebħa tiegħu Ġesu jagħti l-ħajja lil dawk illi jemnu fih jagħti tama ġdida lil min qata' Jesu Ġesu joħorġu rebbieħ ħallih imexxik il-mulej u r-rajtiek u joħorġok mid-dlam lejn dawn il-qawmien ħares il-qudiem u imxi dak li għadda spiċċaw mar taf li Ġesu jdew il-ġrien żgħar u kbar għax il-ħajja bħal-jum tgħaddi u malajr tasal fit-tmiem ibda llum anzi bda issa it-triq lejn il-qawmien Ġesu llum jgħidilna ejjew il-kollandi intom l-intom imtaqlin ejjew inserraħkom mill-lajja tal-ħajja intom l-intom imħabtin erfa s-salib tiegħek kif qallek li mallem u t-toqol tħossu ħafif hekk iġġarrab f'qalbek dak il-ferħ tas-sema li Ġesu biss jista' jtik ħallih imexxik il-mulej u r-rajtiek u joħorġok mid-dlam lejn dawn il-qawmien ħares il-qudiem u imxi dak li għadda spiċċaw mar taf li Ġesu jdew il-ġrien żgħar u kbar għax il-ħajja bħal-jum tgħaddi u malajr tasal fit-tmiem ibda llum anzi bda